Meta ħdimna flimkien naqqasna d-distakk u jekk tibqa' din l-għaqda matul is-sentejn li ġejjin nistgħu naslu biex niksbu r-riżultati. Hekk saħaq is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli waqt li kien fil-programm Iswed fuq l-Abjad intervistat mill-ġurnalista Kristina Majra. Clyde Puli saħaq li bla dubju ir-riżultat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ma kienx riżultat feliċi għall-Partit Nazzjonalista. Tlifna siġġu u minnu rridu nibdew nissiltu ċertu talimiet. Huwa semma kif hemm sitwazzjonijiet li kienu hemmhekk meta tmexxija ġdida bdiet bil-ħidma tagħha fix-xhur li għaddew. Semma kif żvantaġġ ieħor kien kif il-Partit Laburista għandu ħafna riżorsi għad-dispożizzjoni tiegħu, fosthom riżorsi infiniti fuq il-midja soċjali u anke x-xandir tal-Istat. Waqt it-tweġibiet tiegħu għall-mistoqsijiet Clyde Puli qal li jifhem il-weġġa' tan-nies u jrid jifhem kull sitwazzjoni biex waslet għal dan ir-riżultat. Nifhem il-weġġat tan-nies minix qiegħed nipprova nsib xi skuża u kull vot illi ma ġibniex irrid nanalizza għalfejn. Dawk li votawna nirringrazzjahom minn qalbi. Dawk li ma votawniex nirringrazzjahom li pparteċipaw fil-proċess elettorali u dawk li baqgħu id-dar irrid nifhem aħjar għalfejn baqgħu id-dar u x'istajna nagħmlu aħna biex noħorġuhom. Semma kif il-Partit Nazzjonalista kellu ħafna proposti għal bosta setturi u jemmen li l-proposti għadhom validi. Imma l-Partit Nazzjonalista se jkompli jara biex jindirizza lil dawk in-nies li sa issa għadhom mhux jaraw il-Partit Nazzjonalista bħala l-alternattiva tal-partit fil-gvern. Dan is-survey sar f'Novembru tal-2017. Ara x'qed jgħid. Id-distakk huwa ta' 75,000 bejn il-partiti. Ta' 75,000, mela mhux 40. Għax iċ-ċirkostanzi nbidlu. 75,000. Dana survey tat-torċa mhux tagħna tal-persuna li qata r-riżultat tal-elezzjoni ġenerali. Ħankunu ċaru tondi. Dana ġabu preċiż kemm ġej dan ir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali, ġifieri qed nuża survey ta' ħaddieħor. Qed juri ċaru tont. Daka qed nitkellmu Novembru sewwa tal-2017. Nista' mbagħad nurik tagħhom stess ta' Ġunju tal-2018. Qed jgħidulna 55,000. U mbagħad tista' nurik wieħed ta' barra minn Malta tal-politiku illi bażikament qed jgħid 70,000. Frar li għadda da issa, mhux mit-senilu, frar li għadda. Magħqudin flimkien nistgħu naslu, magħqudin flimkien, m'hemm l-ebda riċett oħra. Dan huwa partit u tmexxija li għandha programm sħiħ tajjeb li jwassal għall-2022 u jiena konvint illi jista' jagħti r-riżultati. Clyde Puli osserva wkoll il-Partit Nazzjonalista naqqas 2% u li dawn marru għand il-Partit Demokratiku, partit li uża l-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Dwar iż-żgħażagħ is-Segretarju Ġenerali qal li l-Partit Nazzjonalista ħa numru ta' inizjattivi biex iżid is-semm taż-żgħażagħ fosthom l-introduzzjoni ta' Teen Start u r-riżultati ta' dawn l-inizjattivi se jibdew jinħassu fix-xhur u snin li ġejjin.